għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għat-tifla li hija kattiva ħafna. Nitolbu għall-intenzjonijiet ta' Antonella. Ġessu, għandna bżonnok ħafna, nixtiequ nħossu li hija tgħinna. Nitolbok tismana. Mulej, nitolbok tgħinni f'dak kollu li għandi bżonn, inti taf b'kollox. Tħallinix waħdi Ġessu, jiena nafda fik. Nitolbu għall-morda kollha, għal dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli, għall-paċi u għall-laqda fil-familji, għall-konverżjoni tal-medinbin, għall-qdusija tas-saċerdoti u għall-irwieħ qaddisa tal-purgatorju. Nitolbu għall-persuna biex tgħaddi mill-eżamijiet. Nitolbu għall-persuna li għandha bżonn grazzja speċjali. Nitolbu għal xi ħadd fil-bżonn. Nitolbu għaż-żewġi Carmen u Żammit. Nitolbu għall-familji Vella, Raba u Ħbieb. Nitolbu għall-familja, għall-morda kollha u għall-papa. Nitolbu biex Kristu jkun id-dawl għal min huwa maqbud fl-indeċiżjoni u ma jiflaħx jagħti pass biex joħroġ minnha. Nitolbu għall-familja milquta mit-tiġrib biex jibqa' jkollha saħħa temmen li l-missier tas-sema jaf tajjeb it-tiġrib tagħha u li għandu ħafna ħnien għaliha anke jekk bħalissa din il-familja mhux qed tifhem. Nitolbu għall-uliedi sabiex jikkonvertu u għalija biex infiq mill-operazzjoni li għamilt. Nitolbu għall-familja partikolari. Nitolbu għall-persuna biex il-bambin jagħtiha għall-għajnuna u s-saħħa li tieħu ħsieb it-tfal żgħar u biex il-mulej joħdi l-ħsieb ir-raġel u t-tfal. Nitolbu għall-konverżjoni ta' binti mill-isla. Tifkir għażiża ta' Carmelo Bonello magħruf bħala n-noqqu li ħalla din id-dinja fis-6 ta' Jannar 2013 fl-età ta' 61 sena. Qatt minsi minn martu Antoinette u liedu Diana u André, Josien u żewġ Antoine, Charlene u Omar, Johan u Christian, ħutu ħut il-mara, in-nisa u l-irġiel tagħhom, in-naputijiet Dorien u Maja, bosta Raba u Ħbieb. Fostom il-ħabib tal-qalb Josef. Għatih mulej il-misriħ ta' dejjem. B'tifkir għażiża ta' Carmelo Paċ li għadda l-ħajja ta' dejjem fit 13 ta' Novembru 2018 fl-età ta' 75 sena. Qatt minn si minn martu Venera, nibu ġejja, u liedu Carmen, Natali u żewġa Stephen, Rita u żewġa Michael, Manuel u martu Katja, in-naputijiet u l-pronaputijiet. Ħutu ħut il-mara, l-irġiel u n-nisa tagħhom, in-naputijiet oħra, Raba u Ħbieb. Għatih mulej il-misriħ ta' dejjem. B'tifkira għażiża ta' Giuza Spiteri li għaddiet għall-ħajja ta' dejjem fid-29 ta' Diċembru 1979 fl-età ta' 71 sena. Nitolbu għal ruħ Helen Gawċi li mietet fit 30 ta' Marzu 2020. Qatt minn sija minn żewġa Charles u lida Alicia N u Darlene, bosta Raba u Ħbieb. Għatija mulej il-misriħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Jane Foka, it-telfa ta' tsija Jane ħallitna mniktaw nfarġa fl-istess ħin. L-età ta' 58 sena hija pjuttost żgħira fid-dinja tal-lum. Kella ħames ħuta bniet u tifel. Mewta ħallitna maħsuda u bla kliem, għax hija kienet għalmitna kif inħobbu tassew lill-oħrajn, speċjalment lil ħutna u lil tal-familja. Il-karattru soċjali u l-ħbiberija ġenwina li għexet u qasmet mal-oħrajn stajna nifmuhom wis aktar waqt il-qudiesa tal-funeral tiegħek, meta aħna, familtek, ħbiebek u sħabek ta' fuq ix-xogħol imlejna l-knisja waqt li ċċelebrajna ħajtek. Issa l-infridna fiżikament inwedu bdejjem it-talb qum li tagħna. B'tifkira għażiża ta' Joseph Spiteri li ħalla din id-dinja fit 28 ta' Ottubru 2016 fl-età ta' 70 sena. Għatihom mulej il-misriħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Lina Spiteri li ħallietna fis-sena 2021. Għatija mulej il-misriħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Louis Spiteri, raġel devot u missier maħbub li ħalla din id-dinja fit 18 ta' Jannar fl-età ta' 66 sena.
Nitolbu għal-ruħ Marija Xkembri li għaddiet għal-ħajja ta' dejjem nhar it-13 ta' April 2022 fl-omor ta' 69 sena. Qatt minsija minn żewġa Annunzjato, hu ta' Carmena, Doris, Manuela, Connie, Salvina, Josephine, Nazzareno u George, l-irġiel u n-nisa tagħhom, hu tir-raġel Joseph, Marija, Xavier, Vince u Paul. L-irġiel u n-nisa tagħhom, n-neputijiet, il-pronaputijiet, basta qraba u ħbieb, għatijhom lej il-misrieħ ta' dejjem. B'tifkira għażiża ta' Paul Formosa li għadda l-ħajja ta' dejjem fit 18 ta' Mejju 2015 fl-omor ta' 76 sena. Qatt minsi minn Martu Marija u lidu Ivan u Martu Marija, Etienne u żewġa Paul, Damien. Alison u żewġa Christopher, Aiden u Martu Nicole, in-neputijiet, oħtu Helen u żewġa Charles, ħut il-mara u l-familjari tagħhom, bosta qraba u ħbieb, għatihom u lej il-misrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal-ruħ Raymond Vella minn San Bastian ħal-Qormi li ħallina fit 13 ta' frar 2022. Ħalla jibku telfa tiegħu lill-ġenituri tiegħu, Rita u George, ħutu Charmaine, James u Martu Olivia, in-neputijiet Maja u Chloe, tzijiet, kuġini, bosta qraba u ħbieb. Għatihom u lej il-misrieħ ta' dejjem. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tijak b-SMS fuq il-numru 79-37-38-76. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversari, zwiġijiet, jew okkazjonijiet simili. Ta' min tixtieq titlob għalih b-email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob.